Alex Borch u Adrian Delija tefgħu n-nomina tagħhom b'mod uffiċjali għal kariga ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Matul il-jum ta' tlieta, il-Kummissjoni Elettorali, Records u Data tal-Partit Nazzjonalista rċivit in-nominazzjonijiet minant Alex Borch u Adrian Delija. Dan kif dawn iż-żewġ kandidati prospettivi issodisfaw il-kriterji tal-verifika. In-nomini intlaqgħu miċ-chairperson tal-Kummissjoni Mario Callus. F'kummenti li tal-medja wara li jippreżenta in-nomina tiegħu, Alex Borch spjega kif matul din il-kampanja diġà entużjażmu kbir sabiex in-nies ikunu parteċipi f'din il-bidla illi qed isseħħ fil-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li spjega kif se jkun qed ikompli jiffoka fuq l-inklużjoni ta' kulħadd f'dawn il-ġimgħat illi ġejjin. Qed naraw anke nies illi saftit snin ilu, saftit anke xhur ilu kienu nqatgħu mill-Partit Nazzjonalista, però issa qed jerġgħu iva jinvolvu ruhom fih dan l-attivitajiet tagħna. Din hija xi ħaġa li tagħtini kuraġġ għaliex nemmen li aħna qed nagħtu qed nerġgħu nibtu tama fil-partitarju mhux biss fil-partitarji imma anke fil-poplu Malti u hawn barra. Min-naħa tiegħu Adrian Delija wkoll tkellem dwar is-sentiment ta' interess u entużjażmu tal-Maltin u l-Awċin brabta ma' din l-elezzjoni, fejn spjega illi se jkun qed jibqa' jiffoka sabiex kulħadd ikun parti mill-mixja li se twassal għall-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Dan il-vjaġġ illi bħalissa huwa indirizzat għal eluf kbar ta' tesserati illi huma jkunu parteċipi f'dan il-proċess jgħidulna huma xiriduna nitkellmu kif ħawaslu l-messaġġ tagħhom u kif imbagħad ħajjinuna wkoll mhux biss f'din il-kampanja ċkejkna żgħira ta' ftit ġimgħat imma fil-kampanja elettorali propja illi l-pajjiż għandu bżonn u l-partit għandu obbligazzjoni li jagħmel minn kollox biex jirbaħ. Issa, fi żmien 24 sija l-Kummissjoni Elettorali se tkun qed tivverifika li l-formoli tan-nominazzjonijiet huma korretti. Din il-formola għandha tkun tinkludi firem ta' 3 membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, 5 membri tal-Kulleġġ Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista, 10 membri tal-Kumitat Eżekuttiv, 50 membru tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u 50 membru tal-Partit. Il-votazzjoni se tkun qed issir nhar is-Sibt 6 ta' Settembru f'Konvenzjoni Ġenerali tat-Tesserati. Mid-9 ta' filgħodu sa' 7 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar fis-Sub-Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tassanna tfawdex. Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista se torganizza wkoll żewġ votazzjonijiet oħra l-4-27 ta' Awwissu mill-4 ta' wara nofsinhar sad-9 ta' billejl fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u mill-4 ta' wara nofsinhar sa 8 ta' billejl fis-Sub-Headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tassanna tfawdex. Dan fil-waqt li jis-Sibt 30 ta' Awwissu wieħed jista' jivvota mid-9 ta' filgħodu sa 7 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u mid-9 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar fis-Sub-Headquarters f'Tassanna tfawdex għal dawk il-membri li għal xi raġuni ma jkunux jistgħu jivvutaw fis-6 ta' Settembru. Intant, it-tesserati li se jkunu jistgħu jivvutaw f'din l-elezzjoni huma dawk li għandhom it-tessera aġġornata skont l-istatut sa 10 tiem qabel jum l-elezzjoni, ċoe is-27 ta' Awwissu f'nofsinhar.